Felu is-sena ta' Adrian Delija bħala kap tal-Partit Nazzjonalista fuq l-aġenda tiegħu reġa' tela l-eks kap Simon Busuttil. Biċċew ġieħ ta' ras kbira tul l-aħħar 12-il xahar għal kap preżenti tal-Partit Nazzjonalista. L-aħħar mistoqsija, Simon Busuttil. Jixtieq li hu telaq mill-Parlament? Nixtieq li telaq? Li telaq. Jien nixtieqx li telaq? Onestament qatt ma ħsibt fuqha. Għalkemm m'għaddewx 5 sekondi u Delija ta' xifhem b'mod ċar li għalih Simon Busuttil kellu għażla waħda x'jagħmel. Normalment, kull president ta' klabb, kull leader ta' partit, kull mexxej ta' għaqda, meta jitlaq. Simon għażel li ma jagħmilx hekk. Ma' The Malta Independent Delija tkellem ukoll dwar il-konsegwenzi tal-battibek aħrax li kien hemm wara l-inkjesta Egrant. Qal li minn dakinhar għadu Malta għax ma' Simon Busuttil. Delija kellu wkoll twissija. Ma' The Malta Independent qal lil Simon Busuttil li n-numri juru li falla. Mal-Malta Today indika li Simon Busuttil jaf m'għandux postu fil-Partit Nazzjonalista. Jekk Simon Busuttil isib modi kif jgħin lill-Partit Nazzjonalista jikseb iktar voti tajjeb. Jekk le, allura ma naħsibx li huwa postu mal-Partit Nazzjonalista.